Kienu bosta dawk li s-sibt filgħodu nġabru fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalaxa sabiex jagħtu l-aħħar tislima lil Roderick Shortino, ir-raġel li kien involut fi ġlieda fejn il-pool fil-Lukanda Seabank Resort and Spa u limit il-ħamis 31 ta' Lulju. Fi knisja pakkjata qraba u ħbieb ingħaqdu sabiex għamlu ċelebrazzjoni ta' ħajjet Shortino. Matul il-funeral il-kappillan ta' Ħalaxa Dun Anton D'Amato iddeskriva lil Roderick Shortino bħala raġel li kien iħobb lill-qraba tiegħu u li l-aħbar tal-mewt tiegħu kienet xtaxok kbir għal dawk kollha li tant kienu jħobbuh. Il-ġlieda li Roderick Shortino kien involut fija seħħet ftit tal-jimilu f'lukanda ewlenija. Jirriżulta li Shortino rċieva daqqa mingħand turist ta' nazzjonalità Ingliża Liam Joseph Stacey li diġà tressa il-qorti. Shortino kien fil-lukanda ma' sieħba tiegħu Alexia Mejlaq, Huta u l-ġenituri tagħha sabiex jiċċelebraw eluq snin it-tifla tiegħu.